ma b'sart il-Maggi So Tender se tkun waħda mill-ikliet favoriti tal-familja tiegħi, dan il-prodott innovattiv tal-Maggi huwa tajjeb għall-istil tal-ħajja tiegħi. Ikla bnina u lesta fi ftit minuti. Kull ma tridu tagħmlu huwa segwu dawn it-tliet passi. Poġġi s-sidra tat-tiġiġa fil-karta speċjali bil-ħwawar. Qafas il-karta, sajjar f'taġen non-stick mingħajr żejt fuq nar baxx għal 10 minuti fuq kull naħa. Maggi So Tender, ikla faċli u varjata. Bażla ta' 500 differenti għalik u għall-familja kollha. Celebrating 150 years of Nestlé.